Il-provi juru li l-mod kif qiegħda timxi l-armata llum f'każi ta' ilmenti minn uffiċjali tagħha huwa skont il-liġi u l-istess kif ġara f'każijiet simili fl-imoddi. Argumenta dan il-Ministru tal-Intern Manuel Mallija f'kontroprotest fil-qorti. Dan wara protest tal-Ombudsman Joseph Said Policino. Fil-kontroprotest intqal li l-Forzi Armati ta' Malta qatt ma ċaħdu dritt li xi membri tal-Forzi Armati milli jresqu l-ilment li jista' jkollhom. Intqal ukoll li għandu jkun hemm kull kooperazzjoni mal-awtoritajiet sakemm dak li jkun mitlub lil forzi Armati ta' Malta jkun skont dak li tipprovdi l-liġi. Fil-kontroprotest jingħad li fl-att dwar l-Ombudsman hemm miktub li qabel jitressaq ilment qudiemu kull rimedju għandu jkun eżawrit. L-ilment għandu l-ewwel jitressaq quddiem il-Kmandant imbagħad quddiem il-President ta' Malta. Il-protest tal-Ombudsman tressaq fit-13 ta' Ġunju. Dan il-protest għamlu dwar l-investigazzjoni ta' numru tal-menti minn uffiċjali tal-Forzi Armati u bih ġie notifikat ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-kontroprotest il-Ministru Mallija ta' prova ta' iktar minn okkażjoni waħda fejn l-istess Ombudsman kien kiteb lil membri tal-Armata li jagħmlu l-ment u qalilhom li qabel imorru għandu rridu jagħmlu l-ilmenti skont il-liġi, l-istess kif qiegħed jgħid li għandu jsir il-Ministeru.